Mal-wasla tal-imxija tal-Covid f'Malta kellhom jitħassru bosta kunċerti. Iżda dan ma waqqafx lil kantanti u l-mużiċisti ta' pajjiżna milli jużaw it-talenti tagħhom sabiex jaqdu aktar lil pajjiż. Bħalma naraw f'din il-verżjoni ta' Viva Malta minn Fuse u bosta artisti oħrajn. Mill-banda l-oħra, il-band Dune stiednet lil kantanti lokali jirrekordjaw il-verżjoni tagħhom ta' Ħdejk. Inizjattiva li fi ftit jiem saret viral aktar mill-imxija f'pajjiżna. Nixtieq naf kif ngħidlek x'inħoss meta nkun qiegħed ħdejk. Nixtieq naf kif ngħidlek x'inħoss meta nkun qiegħed ħdejk. Nixtieq naf kif ngħidlek. Artisti oħra ħadu l-inizjattiva jvaraw materjal li qatt ma der qabel. Jew saħansitra jirrekordjaw xogħol għal kollox ġdid minn mużika popolari sa rap bil-Malti, b'taħlita sabiħa ta' artisti bħal Vince Fabri, Liston u Lapes. Ivem bżonn li neqpaw ġewwa li ninalqu ġewwa d-dar nindukraw is-saħħa tagħna sa ma jiġi żmien aħjar. Idejna mafsulin u l-bibien magħluqin imma qlubna miftuħin biex nieħdu ssib xulxin. Kuraġġ! Dan huwa mument fiskiet, mument li d-dinja qed tara ħafna mwiet. Dan il-virus serju daqs l-akbar delitt, kulħanut illum magħluq biss b'tifkiriet. Huwa mument fi kulħadd jaqaf jirrealizza li xejn huwa dejjem mhux dejjem bitzilla tkun skola. Qed inġorru l-piż mhux insommu qrib, però xorta kulħadd sof flimkien. Però xorta kulħadd sof flimkien. Flimkien intu jien hawn il-koll li tfid qed inġorru l-piż mhux insommu qrib, però xorta kulħadd sof flimkien. Però xorta kulħadd sof flimkien. Flimkien intu jien.
Il-grupp Brikkuni mar lil billi nieda saħansitra album sħiħ intitolat Il-ħajja, il-mewt, in-nisa. U aktar tard, il-video mużikali Fomm ir-rieħ. Fil-waqt li l-grupp Etnika ukoll tagħna video mużikali ġdid bl-isem Tal-ura. Is behind me. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.